Naħma ħansaqsu mistoqsija. X'valur hemm fil-mewt ta' Kristu? X'iswied il-mewt ta' Kristu? Il-fatt li Ġesu ħal passjoni u salbuh ma' salib. Żmien twil ilu. Kif tolqotna il-ħaġa illum il-ġurnata? Ġifieri nitkellmu dwar affarijiet li għandhom x'jaqsmu intimament mal-Evanġelju li aħna nħaddnu, li aħna minna. Però jekk rridu nifhmu l-Vanġelu, irridu ngħidu l-Vanġelu ta' minnu. Skont l-Apostlu Pawlu, Rumani 1:1, huwa l-Evanġelju tagħna. Pawlu kien maħtur infatti bħal-Apostlu għall-Evanġelju tagħna. Ġifieri l-Vanġelu iressaqna u jirrikonċiljana magħna u Alla nnifsu għall-awtur tiegħu huwa dak illi bl-emil tiegħu permezz ta' Ibnu Ġesu fl-inkarnazzjoni il-ħajja perfetta tiegħu, il-mewta u l-irxox tiegħu, Alla huwa l-awtur tal-Evanġelju. Allura il-Vanġelju jibda minn Alla. Min hu Alla? Min hu Alla? X'tip ta' Alla hu? Hawnhekk dawn mistoqsijiet importanti. Il għaliex skont kif inhu Alla ħajtratta miegħi. Jekk Alla huwa kapriċċjuż, jista' jtini qiegħda mbagħad ma jżommix. Jekk Alla mhuwiex omnipotenti, dak li jibda fija jista' jara li ħajkollu jabbandunah għax mhux kapaċi jkomplih u jipperfezzjonah. X'tip ta' Alla hu? Ħa nillimitaw ruħna għal żewġ attributi ta' Alla hawnhekk. Żewġ karatteristiċi ta' Alla. Il-koll nafu persważi li Alla ħanin u mimli modrija u iħobb lill-bniedem. Efesin 2, per eżempju, porrajdilna malla għall-imħabba kbira tiegħu li bijaħabna u kol meta konna mejtin fit-nubietna għajjimna ma' Kristu. L-istess ħaġa jgħid l-Apostlu Pawlu infatti jistedilna biex ħana nfaħru il-Alla. Imbierek nkun Alla missier Sid Ġesu Kristu li bil-ħnina kbira tiegħu reġgħu lidna għal dama ħajja li ma titħassarx, ma tittabbax u ma tgħix merfuqa lina fis-smawt. Għal darba l-ħnina ta' Alla waslitna fostna Alla ċertament huwa ħanin. Però Alla wkoll ġust. Il-ġustizzja ta' Alla ġifieri Alla kull ma jagħmlu sew skont l-istandard tiegħu ta' tusija u ta' rettitudni u wkoll jiddomanda minna bnedmin ma' nuqif xbija tiegħu illi nirriflettu il-ġustizzja tiegħu. L-Apostlu Pawlu hawnhekk meta f'dan il-silta li qrajna dal-għodu jgħidilna li meta Kristu ingħata fuq is-salib u kien imdendel bejn is-sema u l-ard fuq l-għoda tas-salib, Alla għamel hekk biex juri ngħid jien il-ġustizzja tiegħu fi żmien issa biex ikun ġust u jiġġustifika lil min jemmem Ġesu. Alla imqar fis-salvazzjoni tagħna mhux sempliċement ħaffrinna jew nesa jew ma tax każ nubietna. Ma l-ġustizzja tiegħu tiddomanda, tisħaq, tenfasizza il-bżonn illi l-tusija ta' Alla tkun onorata. Allura Ġesu iva kien espost fuq is-salib biex Alla jagħti prova illi l-maħfra li tagħna tajjilna il-għaliex is-sostitut tagħna ħallas minn flokna. Il-ġustizzja ta' Alla illum il-ġurnata forsi m'għadix daqshekk invoga u niddejqu għaliex jekk ħassem il-ġustizzja ta' Alla u inti allura se tidher għal ġudizzju qudiemu mingħajr inti ġust, Alla se jġudikak. U allura jkollna wkoll insemmu l-infern u l-bwieni eterni tal-infern fir-ruħ u fil-ġisem. Mhijiex popolari, però il-profeti kollha kollha taqrom tieħu din l-impressjoni daqs kemm huma jfarġu lill-poplu tagħna u jikkonfortawh u jagħtuh wedi daqshekk ieħor għandhom kelma ta' theddid għal dawk illi jibqgħu stinati jew imbedi minn Alla. Nahum, profeta forsi mhux daqshekk magħruf, imma bażikament il-lingwaġġ tiegħu huwa bħal profeti l-oħra. Nahum jibda jktib tiegħu billi jgħid il-mulej u Alla għajjur u jitħallas. Ġifieri jivvendika ruħu
mill-ħażen u l-inġustizzja tal-bniedem. Il-mulej jitħallas u mimli għadab, il-mulej jitħallas mill-avversarji tiegħu u l-għadab jerfa għall-dewwa tiegħu. Il-mulej idum biex jgħadab u kbir fil-qawwa u l-mulej ma jżommx lil-ħatib u l-innoċenti. Jekk inti ħatib qudiemu ma jżommok l-innoċenti. Dik il-ħtija jkollok tħallas għalija. Ġifieri hawnhekk l-Evanġelu tal-Alla u Alla qed juri lil nnifsu dak li mhux biss ħalaq l-univers ma dak li qed iżomm l-univers u jriġih u jikverna fuqu Alla huwa ġust. Ma volja bħalissa forsi naraw ħafna inġustizzja u ħafna inġustizzja fid-dinja li ddejjaqna u tiskurmentana. Però Bibla tiddikjara illi jekk ma tieħux il-kumpensa xierqa għalik f'din-dinja, ċertament tuħana fid-dinja l-ġejja. Alla huwa ġust. Allora, ġustu allura id-nubiet li aħna nagħmlu kontra l-majestà glorjuża tiegħu. Ċertament, rridu jkunu kastigati, jekk mhux lid-dinja, ċertament ukoll fid-dinja l-oħra. L-Apostol Pawlu l-istess bħal mamlu l-profeti jgħid li meta Sidna Ġesu Kristu jirritorna f'din id-dinja, se jirritorna biex jitħallas. Ħejrħona f'nar ħeġġeġ u jitħallas minn dawk li ma jarfux l-Alla u ma jisimgħux mill-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Li jitħallsu bit-telfien ta' dejjem qudiemu ġimulej u mill-glorja tas-seta tiegħu. Ġifieri tgħidilna illi hija teddida ċertament, noqogħdu attenti għalina nfusna hawnhekk illi ma nkunux fost dawn illi ikunu fuq ix-xellug ta' Kristu. Kristu jkollu jkundannhom jgħidulhom tbedu minni intom li tagħmlu l-ħażen. Fin-nar ta' dejjem maħluqa l-xitan u l-anġel tiegħu. Il-ġudizzju tal-Alla ma nistgħux naħarbuh. Meta diġà għandna d-dejn, meta diġà aħna inqasna mill-glorja tal-Alla, għax kollha dimbu u neqsin mill-glorja tal-Alla. Huwa possibbli għalina bnedmin li nilabazzaw jew nippruvaw inraqqaw il-pannu bil-qaraħmar, nippruvaw nirranġaw is-sitwazzjoni għaliex għax id-dejn tiegħek żejjew kbir jidher u ma jidhirx. Impossibbli li tiskontaħ għaliex għax huwa infinit fid-dussja. Għad is-sempliċi raġuni. Ir-reati tagħna, d-nubiet tagħna aħna nagħmlu kontra l-majestà tagħna. Ma nistgħux niskontawhom, imma ġa laqqas għalhekk l-infern huwa għall-eternità. Għax dawk li jmutu fit-nubietom u allura mhux maħfura qatt ma jistgħu ħallsu id-dejn tagħhom kontra Alla. Allura il-Vanġelu jibda hawnhekk. Alla provda mezz ta' biex naħarbu u nfittxu refuġju sabiex meta isir il-ġudizzju universali inkunu kapaċi nieqfu quddiem Alla. Litra l-Lut issaqsi mistoqsija fejn jgħidilna f'kapitlu 2 vers 3 kif se neħilsu jekk nitraskuraw salvazzjoni kbira bħal din li l-ewwel kien timxandra mill-mulej u mwettqa għalina minn dawk li semgħuha. Kif se niskapulaw il-ġudizzju tal-Alla jekk nitraskuraw is-salvazzjoni li hu liberament sforz il-ħida tiegħu ipprovdina. Aktar tard fl-istess sitra kapitlu 10 vers 26 jgħidilna li jekk aħna nidimbu inkomplu nkunu ribellużi kontra Alla għax irridu apposta ġifieri. U wara li nkunu ħadna t-tarif tal-verità ma jibqa' l-ebda sakrifiċċju għad-nubiet. Imma biss l-istennija tal-biża' tal-ġudizzju u l-ħeġġa tan-nar li bilgħu lill-avversari. Mhux kliem da. Bibet ir-raġuna li jekk inti qed twarrab dak il-rimedju perfett li Alla provdilna f'ibnu Ġesu, ma jibqa' ebda sakrifiċċju ieħor għadnu, ebda mod ieħor kif inti tista' allura tieqaf quddiem Alla. Qegħdin ngħidu allura bħalma qal l-Apostol Pawlu fil-Romani 3 vers 25 il-pass il-qrajna tal-għodu,
jgħidilna li Alla qiegħdu lil Kristu esponieħ biex ikun il-propizjazzjoni għal dubietna, biex ikun is-sakrifiċċju li bih l-għadab talla d-dispjaċir talla jitwarrab minn fuqna u minn flok Alla jagħtina akkoljenza sabiħa, Alla jilqana f'ibnu il-maħbub. Din hija r-raġuni li għala Kristu miet u appuntu hawn jinsab il-valur fil-mewt ta' Kristu fil-fatt illi Kristu bis-sakrifiċċju tiegħu id-dispożizzjoni tagħna lejna issa hija mibtula. Fejn Alla kien inkorrelat issa dawk li jafdaw f'ibnu Ġesu. Alla għandu pjaċir bihom. U Alla jiġġustifikhom. Jiddikjarhom ġusti darba dejjem bil-merti ta' ibnu Ġesu. Qegħdin ngħidu illi Kristu għamel sodisfazzjon għal ġustizzja tal-Alla fuq is-salib. Sodisfazzjon ġejja mill-kelma Latina satis facere. Satis biżżejjed, facere tagħmel. Ġesu għamel biżżejjed, Ġesu għamel biżżejjed biex effettivament ma nibqgħux id-dewwa tagħna imma nkunu imħabbin miegħu. Maħniex kapaċi nagħmlu s-sodisfazzjon fil-persuna tagħna, ġifieri aħna personalment, ħafna nies jekk jaħsbu ma dan huwa żball gravi. Dan huwa żball gravi li inti b'xi mod bit-tewbiet jew bil-penitenzi jew bil-pellegrinaġġi jew bis-sakrifiċċju tal-quddiesa jew kwalunkwe mod ieħor jew bil-karità jew bit-talb jew bis-sawm jew bil-takkes li kien nifsek jew is-sawat li kien nifsek tista' b'xi mod tissodisfa d-dnub. Din hija delużjoni kbira. Din hija erq sataniku. Illi l-bniedem jaħseb illi b'xi mod jista' jirranġa bl-għajnuna ta' ħadd ieħor forsi, anke forsi jgħidulek bl-għajnuna ta' Kristu ma le. Kristu għamel sodisfazzjon. U ċo sodisfazzjon sħiħ, komplut u mhuwa nieqes minn ebda mankanza. Alla mela urina li Ġesu għamel sodisfazzjon u allura Ġesu huwa mxandallilna bħala pledge. X'inhu huwa pledge? Pledge huwa garanti, xi ħadd li jagħmel tajjeb għalik. Xi ħadd li jidħol responsabbli għan-nuqqasijiet tiegħek. Jekk jiena għamilt ħsara u weħed multa jew piena ta' ħabs, jekk xi ħadd ieħor iħallas jiena nħellas. Ġesu huwa proprjament dak li jagħmel tajjeb għalina. Litra Lut fejn titkellem ħafna dwar is-saċerdozju ta' Kristu. Kapitlu 7 vers 22 jgħidilna illi Alla ħalef b'dikjarazzjoni solenni fejn qal ħlift u ma jissobinix, int assis għaddejja skont l-ordi ta' Melkisedek. Il-Ġesu Alla ħatru bħala assis għall-eternità u ċo ir-rappreżentant tagħna quddiem Alla. U kompli jgħidilna hawnhekk li b'dan id-dikjarazzjoni Ġesu sar ran ta' patt taħjar. Ġesu sar il-garanti ta' patt taħjar. Patt dejjemi, patt illi la darba aħna nissieħbu fih Alla jżommna dak il-patt. Għal-weda tiegħu. Ġesu qal daw kollha li jiġu għandi jiena ma nkeċċihomx il-barra. U din hija r-rieda tal-missilibati. Li daw kollha li jiġu għandi jiena nqajjimhom fl-aħħar jum. Ix-xogħol tal-fidwa, ix-xogħol tal-grazzja li għalibda fina għal jħossib li jkomplih u jwettqu. U għalhekk għaddisin fuq l-art. U għaddisin fis-smawiet. Għaddisin diġà il għaliex Alla ddikjara dak li beda fina. Kif jgħidu wkoll fil-Filippin kapitlu 1 vers 6. Dak li Alla beda fina jiena konvint illi itemmu sal-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Għaliex Ġesu għamel tajjeb u fir-realtà huwa l-garanti tagħna. Għaliex Ġesu meta miet fuq is-salib għal darba ħanifhmu il-valur tal-mewt tiegħu. Meta Ġesu miet fuq is-salib, il-Bibja tiddikjara sar dnub għalina. Espressjoni ibsa. Tista' ħażin 2 Korinti 5:21.
Il-dak li mara febda dnub, Alla għamlu biex ikun dnub għalina, biex aħna nsiru l-ġustizzja tagħna fih. Dikjerazzjoni li tiġi fil-qosor x'inhu l-Evanġelju. Il-valur tal-mod ta' Kristu, Kristu huwa perfett bħala bniedem, ħajja perfetta. Alla għamlu dnub u ċo ikkonsidrah, ma kienx fir-realtà, ma Alla ikkonsidrah bħala bniedem għax Kristu refa fuq innifsu. Daħ responsabbli għal ħtijiet, trasgressjonijiet, il-ħażen, id-dnubiet kollha ta' ulijiet Alla. Ġesu sar dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tagħna fih. Biex Alla jlibbisna bis-sewwa tiegħu, Alla jlibbisna bil-perfezzjoni tiegħu. U allura naraw li hawnhekk hawn skambju, exchange. Il-ħażen tagħna ġie trasferit għal fuq ir-ras ta' Kristu u s-sewwa l-perfezzjoni ta' Kristu ġie trasferita fil-kont tagħna. Dak li mara febda dnub Alla għamlu biex ikun dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja tagħna fih. Fuq il-mewt, fuq il-Kalvarju seħħet sostituzzjoni. Wieħed bata minn flok oħrajn. Wieħed bata, wieħed ħafu il-pina illi suppost ħada ħaddieħor. Ma Ġesu volontarjament u dan huwa s-sabiħ tal-Vanġel. Alla ma ġelux il-Kristu. Kien tkun oxxenità. Illi ġiel xi ħaddieħor ibati flok ħaddieħor. Dik mhix permessi skont il-liġi tal-Alla. Imma Kristu qal jien huwa r-rajt tajb, ir-rajt tajb jgħid ħajtu għannaġġ. ħadd ma jħoddi li jiena tiegħu minn innifsi. Ġesu rried u għalhekk ġie fid-dinja. Meta ġie fid-dinja l-Missieq qallu inti moġbuk sakrifiċċji offerti għaddu, imma inti ġisem ħejjejt. Għaliex biex dak il-ġisem ikun sakrifiċċju għal nubiet tagħna. Mela, Ġesu kien magħmul dnub u ċoe Alla tefa' fuq il-ħażen tagħna l-koll kif jgħid Eżajja. Aħna l-kollx bħal naġi tlifna, kulħadd sejra triqtu, iżda l-mulej tafa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Aktar minn hekk allura Alla issa jiddikjarana ġusti għax innibbisna bis-sewwa ta' ibnu Ġesu. It-tieni ħaġa, Ġesu bħala l-pleġġatur jew bħala dak il-warran tagħna fuq is-salib sar saħta għalina u minn flokna. Sar saħta. Għal darb'oħra kelma qawwija ħafna. Galatin 3 vers 10 Pawlu jispjega b'mod brillanti fejn jgħid hawnhekk illi dawn kollha li huma tal-opri tal-liġi huma taħt is-saħta jekk inti tipprova tersa' quddiem Alla. U minn għalik se tkun aċċettat quddiem Alla bl-emejjel tiegħek, reliġjużi, morali, eċċetera. Dawn huma taħt is-saħta jgħid Pawlu. Għaliex hu miktub misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa miktuba fil-ktieb tal-liġi biex tħarsha. Ġifieri jekk inti jidhirlek tista' salva bil-tjieba tiegħek, tkun tajjeb mit-tissil f'ġuf ommok sal-aħħar nifs ħajtek. Pawlu qed jikkwota l-Mosè. Min ma jkomplix, min fella, min jiżbalja mqar f'ħaġa waħda, dan huwa misħud. Imma l-ebda bniedem mhu ġustifikat bil-liġi quddiem Alla jidher ċar. Għax il-ġust jgħix bil-fidi u tittabet jikwota l-Ħabakuk. Diġà kien qal Ħabakuk illi dawk li ħajjgħixu quddiem Alla ħajjgħixu għaliex jafdaw fih. Il-liġi mhijiex tal-fidi. Il-liġi u l-fidi ma tistax tħallathom flimkien. L-opri tiegħek ma tistax iżżidhom mal-opra ta' Kristu biex bħalli kieku toħroġ is-salvazzjoni. Ġesu għamel sodisfazzjon, għamel biżżejjed. Mela l-liġi mhix tal-fidi, iżda l-bniedem li jħarisa ikollu l-ħajja bija. Imma mistoqsija sempliċi min ħarisa? Ħadd, u allura ħadd ma għandu l-ħajja, ħadd mu sejret il-ġenna bil-opri tiegħu. Ma mbagħad jgħid Kristu fdina mis-saħħta tal-liġi. Dak li kien impossibbli għalina, wettqu Kristu għan-nom tagħna. Kristu fdina mis-saħħta tal-liġi billi sar saħħta għalina xu miktub misħud kull min ikun imdendel mal-għoda. Is-saħħta li kienet fuqna minħabba l-liġi miksura, Kristu għal darb'oħra refaħħa fuq nifsu. Għalhekk aċċetta l-kuruna tax-xewk, għalhekk il-mislub,
il-profezija wkoll seħħet kien magħdud mal-ħsiena. In-nies jikkonsidraw bħala ħażin kien il-qaddis tagħna, imma Bibja tiddikjara li kien li sar saħta għalina biex aħna nirtu għawek jgħidilna il-barka ta' Abraham. X'in il-barka ta' Abraham? Il-maħfra. Li aħna nkunu ġustifikati qudiem Alla. Li Alla jilqana fiħdan. It-tielet ħaġa, Ġesu għamel tajjeb għalina fis-sens li għamel sodisfazzjon fi żimna l-ġustizzja divina. Il-ġustizzja tal-Alla hija totalment u kompletament sodisfatta il għaliex Ġesu wetta dik il-ġustizzja. Matul ħajtu fuq bidjenza perfetta, perfettissima, u saħansitra ħafu nnifsu il-pjena tal-liġi miksura li ksirna aħna. Pietru Apostolu jgħid u nnifsu u personalment mingħajr l-għuna ta' ħadd u nnifsu refa' d-dubietna f'ġismu fuq l-għowda tas-salib biex aħna mejtina d-dub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontu fejna. Bil-ġrieħi tiegħu. Ja l-opra tiegħu li tagħmilna aċċettabbli quddiem Alla. U allura il-valur tal-mewt ta' Kristu, il-Bibja tiddikjar bħala valur infinit. Valur li ma jitkejjelx. Ġesu għamil sodisfazzjon perfettissimu għad-dnub. Għara kif tiddeskrivi x-xogħol ta' Kristu litra l-Luk, kapitlu 10, vers 12. Fejdilna tal-bniedem, referenza għal Ġesu, u wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-dnubiet għal dejjem għad bil-qiegħda fuq l-eminija tagħna. Għad bil-qiegħda ġifieri li temm ix-xogħol tiegħu, kien sodisfatt bix-xogħol tiegħu, la seta' iżid oqqas inaqqas xejn u qas jibda xejn, il-missjoni tiegħu twettqet u għad bil-qiegħda fuq l-eminija ta' Alla. Għax b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem il-dawk li huma mqazza. Fost din il-perfezzjoni fija rridu insemmu wkoll il-maħfra. Kejdilna fit-tnubietom u fettijitom jien ma niftakarx aktar għala, il għaliex it-tnubiet u l-tit tagħna huma msammra darba dejjem mas-salib tal-Kalvarju. Il-mewt ta' Kristu jagħta valur ta' suwi infinit u abbondantament suffiċenti biex isservi ta' tpattija għad-dubiet tad-dinja kollha. Però kif nifhmuha sewwa. Ma jfissirx meta qed ngħidlek l-umanità kollha sas-salva. Di xi ħaġa li l-Kristjani kollha huma tal-liema persważjoni huma. Jemnu illi finalment se jkun hemm nies fil-ġenna u se jkun hemm nies fil-infern. Meta ngħidu illi Ġesu il-mewt tiegħu hija ta' valur infinit u s-servi ta' tpattija d-dubiet tad-dinja kollha. Qegħdin ngħidu illi dawn kollha illi xi darba oħra se jaslu l-ġenna, se jkun l-ġenna bil-ħila esklusiva ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu tkellem dwar dan f'waħda mill-diskorsi tiegħu, Ġwanni 6. Fejn tkellem fuq il-manna u l-ikel li Alla ta' lil-Lut fid-deżert. Imbagħad aktar tard jgħidilhom tassew ngħidilkom min jemmen fija għandu l-ħajja ta' dejjem. Kurjuża dejli, Ġesu ma kien dejja xejn jikkritika dwar nnifsu. Huwa fuq skala, fuq livell totalment differenti minn predikaturi oħra jew għalliema oħra reliġjużi. Das kemm tkellem dwar il-missier, tkellem dwar nnifsu. Min jemmen fija għandu l-ħajja ta' dejjem. Jienu dak il-ħobs tal-ħajja. Missierietkom kienu l-manna fid-deżert u mietu. Għalkemm kien ħobs li Alla tgħu mis-sema, xorta waħda għexu l-omor tagħhom bad mietu xorta waħda. Dan u l-ħobs li nieżel mis-sema biex wieħed jiekol minnu u ma jmutx. Jiena nimmaġa li qed jagħmel dan huwa l-ħobs li nieżel mis-sema. Kif taf? Aktar tagħmel jagħmilha ċara. Jienu għal-ħobs ħaj li nżilt mis-sema, jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem u l-ħobs li nagħti jien. Il-ħobs li nagħti jien huwa ġismi.
li nagħti għal ħajja tad-dinja. Ġesu hawnhekk qiegħed jispjega lil nnifsu qed jgħid li ħadd ma ħajsalva ħlief bih min jemmen fija għandu l-ħajja tad-dinja. Ma jsemmix modi jew metodi oħrajn. Imma qed jgħid ukoll illi il-ħobs li nagħtinu huwa ġismi li nagħti l-ħajja tad-dinja, wara qed jgħid hawnhekk illi daw kollha huma min huma tal-liema żmien jew poplu huma li ħajsalvaw bih. Jiena nagħti għal ħajja tad-dinja. Ġesu ċertament mhux qed jgħid illi bil-mewt tiegħu se jsalva kulħadd. Mhux hekk. U nnifsu meta tkellem dwar il-ġudizzju jgħid illi ħajkun hemm in-naġ u l-mos. Il-naġ fuq il-lemin illi Ġesu jgħidilhom irtu salna mħejja likom qabel it-tissis tad-dinja, il-mos fuq il-xelluk jgħidhom tbedu minni intom illi tagħmlu l-ħażen. Raġunijiet, x'inhi r-raġuni għala il-mewt ta' Kristu hija ta' valur infinit? Ikkonsidra minn Ġesu Kristu. U l-uniku bniedem li għax ħajja perfetta fuq iċ-ċart. Il-qatt ma żbalja, qatt ma kiser il-liġi tagħna. Nies akkużawh qed jiksirha. Però pereżempju darba minnhom għalilhom ċaru tont min minnkom jista' jixlini b'xi dnub. Kemm jekk xi ħadd jgħidha minna ngħidu ta' kemm hu kburi vera, għax aħna nafu li nsabu fl-istess bar dil-ħaġa. Ma Ġesu seta' onestament jgħid. Jiena dejjem nagħmel ir-rieda ta' missieri l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' missieri u ntemm ix-xogħol li tagħmel. Lejliet il-passjoni tiegħu li l-missier talbu u qallu missier jiena temmejt ix-xogħol illi inti tajt biex nagħmel. Ġesu l-uniku bniedem perfett li tra lillu tal darb'oħra tippreżentah bħala l-qassis il-kbir illi huwa ġust u perfett. Mhux bħal qassin il-kbar li kellhom il-lut matul l-istorja tagħhom, Ajfa u l-bqija. Hawnhekk jgħidilna kapitlu 7 vers 26 jgħidilna kien jaqblilna li jkollna qassis kbir bħal dan li huwa qaddis, bl-ħtija, bl-għajb, mifrut mill-midinbin u molli aktar fuq mis-smewwiet. Ġesu huwa dak il-bniedem perfett. Imma aktar minn hekk. Aktar minn hekk. Ġesu huwa l-liben uniġenitu tagħna. Ġesu ta' Nazaret li mexa f'ostna fuq dil-art u tkellem man-nies u seħħ il-Pietru u l-Indriju u l-bqija. Dak isser Ġesu imwiet mill-ġuf tal-Verġni Marija. U għalla nnifsu. U għalla nnifsu. Dan huwa skandu kbir għall-Lut, skandu kbir għall-Musulmani, din l-ftaħira tagħna. Li Alla tant interessa ruħu, tant huwa irid lill-bniedem għal nnifsu. L-esan sissa sa wieħed bħalna minn barra d-nub sabiex jiksibna għal nnifsu. Għalhekk hija il-mewt tiegħu hija ta' valur infinit. Meta Ġwan il-Battista appunta lejn Ġesu u l-dixxipli tiegħu qalilhom araw il-ħaruf tagħna, danu li neħki id-dubiet tad-dinja. Kienet juża lingwaġġ li huma jifhmu faċilment għaliex kienu jaraw il-ħrief kuljum jinqatlu fuq l-artal tagħna f'Ġerusalemm fit-Tempju. Immissa fil-waqt li huwa ħaruf u allura huwa s-sakrifiċċju li jneħħi d-dnub, Ġwanni jżid dan huwa ħaruf ta' Alla. Ta' Alla. Sa dakinhar kemm inqatlu ħrief u bejjem oħra fuq l-artal, eluf kontra eluf kontra eluf. Pero kienu ħrief imresqin bil-bnedmin. Ħrief imresqin bil-bnedmin. U allura kif tajt tra l-Lut, id-dem tal-bdaba tutoloġġiera u tal-ħrief u ma xinu ma jistgħu qatt il-ħidnubiet. Imissa dan huwa l-ħaruf ta' Alla. Dan huwa l-provdiment li Alla nnifsu tagħna. Bħalma tal-manna fid-deżert u n-nixxor waħda mietu, dik il-manna kienet stampa ta' ikel vera illi r-ruħ tagħna għandha bżonn, u ċoħe li aħna nieklu mill-ġisem u nxorbu mid-dem tas-Salvatur tagħna, u ċoħe nsiru ħaġa waħda miegħu fiduċja sempliċi fih. Għalhekk il-mewt ta' Kristu hija ta' valur infinit. Però ħanżidu ħaġa issa. Il-mewt ta' Kristu ta' valur infinit.
però ma tiswilek xejn jekk ma temminx il-Vanġelu. Taqblu magħha din? Ma tiswilek xejn. Tista' mhux tkun smajt u affaxxinajt ruħek u interessajt ruħek. Il-mewt ta' Kristu ssir tiswielna u attwalment Alla jagħtina l-maħfra tiegħu biex ingawduha. U nkunu mill-qwajn qudiemu meta nilqgħu il-kondizzjoni. Alla minna kondizzjoni ħażegulek. Alla kħab id-dinja tal-li ma' waħdin tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajta dejja. Daqs kemm hemm wieda illi Alla jilqanek aħna nemmnu f'Ġesu. Daqs hekk hemm teddidek ma nemmnux fiha. Ma ta' Kristu ma tiswa xejn, mhux qed ngħidha b'sens ta' nuqqas ta' rispett, ma biex nagħmlu l-affarijiet ċari. Titqabel dal-famuż vers Ġwanni 3:16. Ġesu Nikodemu jgħidu bħalma Musew għal ser fid-deżert hekk jeħtieġ jitolab lill-bniedem biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu ħajta dejja. Timmaġinaw xena fid-deżert għandek in-nies qed jinkitmu mis-srib falenużi u qegħdin imutu. U Musew Alla fuq l-ordni tal-Alla għamel dan is-serb tal-bronz dendu fuq qasba jew qarblu u minn fiq mill-gidma tas-serb dawk li ħarsu lejh. Issa inti tista' tgħid x'għandha x'taqsam biċċa metall tal-bronz fi xbija ta' serb mal-fejqan tiegħi li qed immut b'gidma valinuża tas-serb. X'għandha x'taqsam? Imma dawk li ħarsu fiehu, dawk li ma ħarsux mietu. L-istess ħaġa, inti tista' tgħid imma il-mewt ta' Kristu li qatt ma rajtu fiżikament b'għajnejja. Qatt ma tqajt miegħu fiżikament, qatt ma missejtu. Li miet tant sekli ilu. Kif jiswili? Jiswilek billi inti tħares lejh. Tħares lejh dik il-ħars tal-fidi. Dik il-ħars tal-fidi. U allura jekk aħna ta' bil-ħaq nemmnu li iva il-mewt ta' Kristu se tiswili u bija għandi rikonċiljazzjoni, ħbiberija mal-Alla. U bija jiena mixtri assaltna eterna ta' Alla, jekk jiena konvint minna din, konvint ukoll illi ħaddieħor għandu jismaħħa. U bħalma ħaddieħor indenja ruħu u qala lili jien issa obbligat illi inwassala lil ħaddieħor. U x'jiġri meta aħna nwasslu l-Evanġelju lil ħaddieħor. Hemm min jemmen, hemm ma jemmenx. F'pajjiżi oħra hemm forsi movimenti fejn il-Evanġelju x'għandar qed naraw ħafna riżultati abbondanti milli naraw f'pajjiżna. Tajjeb? Imma kull min jisma' l-Evanġelju jagħmel deċiżjoni, jew jemmen jew ma jemmenx. Jista' jemmen aktar tard ma sa dak li ħin ikun għadu m'hemmx. Ġifieri, Alla qed jobbetilna din l-aħbar illi xwettaqu permezz ta' Kristu u xi wħud jibqgħu ma jemmnux. Ma jemmnux mhux għax is-sakrifiċċju ta' Kristu ma jemmnux għalhom ma jsalvawx, mhux għax is-sakrifiċċju ta' Kristu ma defiċenti jew mhuwiex suffiċenti. Huwa biżżejjed nerġa' ntenni. Huwa biżżejjed. Huwa huma nfushom li jaħdu għan-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-Bibja din dejjem meta tippinpointja il-ħtija għala n-nies imorru l-infern tweġib waħda. In-nies jintilfu. Ħtija tagħhom. Ġwanni 3 vers 17. Jgħidilna Alla ma baċ nibnu fid-dinja biex jikkundanna d-dinja. Iżda biex id-dinja tkun salvata bih, dak li jemmen bih mhux ikkundannat. Iżda min ma jemmenx. Huwa diġà kundannat għax m'hemmx bl-isem tal-iben u ħaddini tagħna. U dan huwa il-verdett li ġiddaw fid-dinja u l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl għax l-imen tagħhom kienu ħsiena. Hawnhekk għandna spjegat ċaru tont. Il-bniedem huwa konfrontat bid-dawl tal-Vanġelu, jisma' dwar Ġesu Kristu li qal juna d-dawl tad-dinja jimxi wara ma jimxiex fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. U jibqgħu ma jirsqux lil Ġesu u ma jimportomx minnu.
x'inhi r-raġuni għalfejn jagħmlu hekk? Hawn qed jgħidilna illi d-dawl ġie fid-dinja u l-bnedmin ħabbew id-dlam. Tagħmel il-ħtija ċara u tonda ma tistax taħrabha. Huwa hija tal-midneb li jippreferi jkompli fid-dlam aktarx milli idur b'indiema sinċira lejn Sidna Ġesu Kristu. Però mill-banda l-oħra jridu ngħidu li dawk li jagħmlu bħalna il-koll hawnhekk. Dak li jagħmlu, dawk li llum kapaċi jgħidu onestament ma jkun qatt jien niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. U kif kantajna dolodu wkoll illi noddu kollox bħala telf minħabba l-privileġġ kbir li nkunu nafu minn Sidna Ġesu Kristu. U li aħna allura aħna mibnijin fuq u huwa t-tama tagħna u s-sigurtà kollha tagħna. Il-fatt li aħna nemmnu fi Kristu din hija l-għotja tagħna lilna. Alla li ħadem fil-qlubna b'mod misterjuż, b'mod ineffabbli ma tistax tispjega kif u x'fatta, ma l-fatt li aħna rsaqna biex kilna minn dal-ħobs tinżem is-sema. Biex robna bħalma Ġesu qal is-Samaritana l-ilma li nagħti jien isir għajn ta' ilma ġira ta' dejja. Jew meta Ġesu qal jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandu jixrob, aħna morna għandu u xrobna. U ħriġna sodisfatti u nafu fejn ninsabu. Rrid ngħid li dan l-emil li għamilni differenti ma' ħadd ieħor, dan huwa l-emil talla fija. Dan huwa x-xogħol talla fija. B'ebda mod ma stanniħu xi krettu jew nifraħ biha nnifsi illi jien għamilt li nifsi differenti ma' ħadd ieħor. Infatti, hawnhekk komplejt vers 20 wara li jitkellem dwar in-nuqqas ta' fidi f'dawk li jintilfu. Iżda min jagħmel is-sewwa jew jagħmel il-verità wallu qed jipprattika l-verità. Min jagħmel il-verità jiġri dawl biex l-emejl tiegħu jidhru li huma magħmulin falla. Wow! Jidhru li huma magħmulin falla. Il-Kristjan jikkonverti idur lejn Kristu jħadnu bħala l-uniku salvatur tiegħu, bħala l-uniku tama tiegħu għall-ġenna. Għawek jgħid li dan isir għax il-xogħol tiegħu huwa maħdum falla. Aktar kmieni meta Ġesu tkellem ma' Nikodemu fatti spjegalu x'jiġifieri illi Alla jintervini fil-ħajja tal-bniedem u jibda biex jagħti ħajja ġdida. Ġesu jseħħilha twelid min ġdid. Ġesu qallu Nikodemu ċarton jekk wieħed ma jitwilidx minn ġdid ma jistax jaħseb Alla. U Nikodemu tfixkel. Bniedem intelligenti, bniedem reliġjuż, bniedem il-Bibja kien jafa possibilment ħafna aktar minnkom. Ħafna aktar minnkom. U l-aktar li seta' jgħidlu Ġesu qallu kif jista' bniedem jitwieled meta xieħ. Jista' jidħol għat-tieni darba f'ġufhom u jitwieled. Nikodemu li kien nieqes mid-dawl spiritwalment għalkemm kien reliġjuż u bniedem stmaqat fis-soċjetà tiegħu u wieħed mill-kapijiet tal-lut. L-aktar seta' jgħidlu li din kif nerġa' nitwieled. Nerġa' niddaħajt mill-ġdid, nerġa' nidħol f'ġufhom u nitwieled. Ġesu għallu dak li jitwieled mill-ispirtu u spirtu. U dak li jitwieled mill-laħam u laħam. Ġib l-isforz uman bil-ħadax tibda ħajja uman oħra ħadkun bħal ta' qabel. Għax aħna l-kollu li tjefa u l-kollu mwaqqajn fid-dnub. Imma dak li jitwieled mill-ispirtu u spirtu. Ġesu qed jgħidu huwa x-xogħol tagħna fik. Huwa x-xogħol tagħna fik. Meta Lut saqsew il-Ġesu u għallu x'għandna nagħmlu biex naħdmu l-emejl tagħna? X'għandna nagħmlu? U Ġesu għalhom dan huwa l-emejl tagħna. Mhux li tagħmlu intom? Dan huwa l-emejl tagħna fikom fis-sens. Dan huwa l-emejl tagħna li intom temmu fl-imbagħad. Allura jekk jiena nemmen irrid ngħid u rrid infaħħar il-Alla u nroddu ħajr li hu dawwar lil ħarsa ta' ruħi biex iva inħarsa Ġesu Kristu u nappellalu għal ħnina tiegħu. Il-Bibja dejjem bl-istess vuċi titkellem. Dejjem bl-istess leħen. Illi l-krettu tas-salvazzjoni tagħna mill-bidu sa tmiem huwa tagħna.
huwa ta' Alla. Jekk inti tipprova b'xi mod jew ieħor tajt li għandek xi sem fis-salvazzjoni tiegħek daqshekk jew qed tipprova tisraq il-glorja ta' Alla. Rivelazzjoni 1, vers 5. Ġwanni jistedilna biex infaħru lil Ġesu. Lilu l-ħabna u li ħasilna minn dubijietna f'demu stess. U għamilna slatu naqassisin għal Alla u bissiru. Lilu glorja u qawwa għal dejjem ta' dejjem. Il-Bibja tajt ħafna affarijiet ma jridu noqogħdu attenti wkoll x'ma tgħidx. Għawek, Ġwanni qed jgħid ejjew nagħtu glorja u qawwa lilu għal dejjem ta' dejjem. U ma jgħidx illi nagħtu tikka glorja lil nafusna. Sinifikanti ħafna. X'tajt il-Bibja, x'ma tajtx il-Bibja. Jekk il-Bibja tippreżenta Ġesu bħala l-uniku salvatur tad-dinja, il-Samaritana ħarġu u ltaqgħu miegħu u qalu issa nafu li inti s-salvatur tad-dinja. Imma x'ma tajtx ukoll il-Bibja. Il-Bibja imkien ma semmi li hemm salvaturi oħra li Ġesu Kristu. U allura il-modija tagħna hija magħluqa għal triq waħda biss. Waħda effettiva, waħda illi tabilħa twassal fejn Alla iwiegħed illi naslu jekk aħna nżommu sħiħ u nitalmu niddependu fuq Kristu u fil-valur infinit tal-Babba.